messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love. Ħankomplu nitkellmu fuq dak li jiena nitkellem dawn l-aħħar 4 ġimgħat fuq messaġġ li verament jipproteġi l-Kristjani. Jekk inti Kristjan, dan huwa messaġġ li lek ħajjipproteġik. Għar-raġuni għaliex jekk inti titgħallem dal-messaġġ ħadkun taf min qed jippredika tajjeb u min jippredika ħażin, jew min qed jippredika l-Evanġelu sħiħ, jew min qed jippredika biċċa minnu. Għalhekk importanti tkunu tafuhom daw il-messaġġi ħalli inti tkun taf x'inhu l-Vanġelu. Ħafna min-nies ma jafx x'inhu l-Vanġelu. No, believe it or not, tgħidlu kif jista' jkun. Le, ħafna min-nies ma jafux x'inhu l-Vanġelu. Semgħu biċċiet mill-Bibja, semgħu biċċiet mill-Vanġelu forsi, imma ħafna min-nies ma jafux x'inhu l-Vanġelu. Infatti tiftakar kont qedtilkom darba il-mulej Birku, nispera minn dakinhar l-għaw itgħallem x'kien il-Vanġelu, imma kien hemm wieħed anka kont qajt miegħu kienet jiċċelebra li sar saċerdot wara 25 sena, il-mulej Birku sewwa u meta saqsejtu fil-ċerimonja tiegħu stess għejdli x'inhu l-Vanġelu, laqqas kien jaf jgħidli. U naħseb laqgħat ma nisieni minn dakinhar l-għaw għax qedlu kieku jiena s-superjor tiegħu kellhom neżżajtek mill-libsa ta' qassis. Kif jista' jkun wara 25 sena ma tista' jgħidli x'inhu l-Vanġelu? Imma vera, ta' daw affarijiet mhux qed nivvintom. Number 1 għandi l-biża' Alla m'għandix għalfejn nikdeb. Imma din hija verità, ħafna ma jafux x'inhu l-Vanġelu. Issa, hemm tagħlim mill-Bibja hemm eluf ta' suġġetti x'tista' titgħallem, imma Vanġelu wieħed. Tista' tgħallem fuq il-pjaneti, tista' tgħallem fuq il-kreazzjoni, tista' tgħallem fuq iż-żerrija, tista' tgħallem fuq il-tempju, tista' tgħallem fuq il-qima. Hemm turru, tista' tgħallem fuq il-meaning tal-kliem, tista' tgħallem fuq il-profesiji u l-aħħar ta' żminijiet. Kollha temi sbieħ u ħafna minnhom dawn għall-mhom hawnhekk, imma dak mhux il-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa speċifiku. Qed tifhmu? Il-Bibja fiha l-Vanġelu. U l-Vanġelu kulħadd huwa msejjaħ biex jipredkah. Imma mhux kulħadd huwa msejjaħ biex jgħallem il-Bibja. Amen, kontu tafu di? Komma minnkom ma tafux id-differenza. Kunu onesti. Olli dejk. Mela, kulħadd jgħidha warajja. Skont Mattew kapitlu 120, skont Mark kapitlu 16, Ġesu jgħidenna li l-kull min jemmen kollha morru u xandru l-Vanġelu. Ma qalhomx morru u għalmu l-Bibja hemm differenza. Għax imbagħad il-Bibja tgħidlek il-mulej wissi sew fil-Vanġelu u vanka ġagbu kapitlu 3 li mhux kulħadd imsejjaħ biex jgħallem il-kelma. Għalhekk hemm dawk li fil-Bibja jissejħu għandhom sejħa speċifika jissejħu għalliema teachers li huwa wieħed mill-ministeri tal-Knisja. Issa ovvjament, b'mod ġenerali wiesa' u mġebbed, jekk inti taf xi ħaġa tista' tgħallimha lil xi ħadd ieħor. Ma jfissirx li inti sirt teacher. Sewwa. Alright, imma hemm dak bħal hemm il-Ministeru ta' Apostlu, hemm il-Ministeru ta' Profeta, hemm il-Ministeru ta' l-Evanġelist, hemm il-Ministeru ta' Rai Pastor u għallim. Dawk huma 5 ministeri li jirrepreżentaw il-qofol kompletezza ta' minnu Ġesu. Anyway, just a side note biex intom għal dawk li ma kontux tafuha, jew ma smajtuwix, jew insejtuha tkunu tafuha. Mela, morru fil-Ktieb ta' Luqa kapitlu 4. U dan huwa l-Vanġelu aħwa. Eżis Maltin u għawċi. Dal-ħmar, jien, qed ngħinkom kif intom tistgħu tkunu tafu min qed jippredika l-Vanġelu u min mhux qed jippredika l-Vanġelu. As simple as that. Għax il-Vanġelu, Alla, Ġesu, ma ħallinix flama x'inhu l-Vanġelu, ma taqalina morru x'għandu l-Vanġelu, ma ħallinix flama x'inhu l-Vanġelu. U believe it or not, ħafna pajjiżna f'ħafna mad-dinja, ġifieri madwar id-dinja mhux Malta biss. Il-Vanġelu x'inhu vera speċifikament il-Vanġelu ma jafux x'inhu. Mela, Luqa 4 minn vers 18. Dawn huma żewġ skritturi li użajthom f'kull messaġġ li pridkajt f'din is-serje u ħankomplu għax qed baqgħna mill-inqas żewġ messaġġi oħra mill-inqas jew 3. L-Ispirtu vers 18, isimgħu dak klim Ġesu daħal fis-sinagoga fetaħ il-ktieb fejn kien hemm il-profeta Eżajja jgħid u beda jaqra.
L-Ispirtu tal-mulej huwa fuqi. Għax hu konsagrani, bad ninħabbar il-ħelsin lill-imjasrin, mela isimgħuha. Bad ninħabbar il-ħelsin lill-imjasrin, point 1. Inwassal il-bxara tajba l-fqajrin, point 2. Id-dawl mill-ġdid lill-lomja, point 3. Irrott il-ħelsin lill-maħqurin, point 4. Unxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej, point 5. Dak huwa l-Vanġel. Dak, Ġesu ġie konsagrat kien midluk bl-Ispirtu Santu fuqu biex ixandar. Amen aħwa? Dawn huma l-5 punti, issa morru Ġvanni 20, supposta fuq ablament, u talmu ablament, please. Fej Ġesu jgħid il-Bibja tgħidlek u Ġesu daħal fuqhom, nefaħ fuqhom u għalhom irċievu l-Ispirtu Santu. U isimgħu din hija ċavetta. ċavetta ħasra, please mulej, ejnom ħajabdu għadi. ċavetta biex kun taf jekkux vera ħatet jipritka l-Vanġelu sew, jew le. Faċli tkun taf, tiddixxerni. Speċjalment f'din il-ġurnata li ngħixu fiha. Fejn hemm miljuni ta' pjattaformi fuq Facebook, fuq TikTok, fuq Instagram, ta' nies jipritkaw. Mhux qed ngħidlek li kollha ħsiena, imma mhux kollha tippritkaw il-Vanġelu. Hemm minnhom jippritkaw biċċhom il-Vanġelu. Hemm minnhom jippritkaw ruxma ta' ħmerijiet. New Age. Allura min qed jippritkaw il-Vanġelu? Dawk il-5 jippritkawhom? Għax dak huwa l-Vanġelu. Isimgħuha. Ġesu x'qallhom, bħalma l-missier badlili, hekk jien nibgħat lilkom. Mela jiena u inti m'għandniex għalfejn ngħixu fil-għama, kif suppost immur jiena, x'irid impritka? Qed jgħidlek. Mur ara kif Ġesu ġie mibgħut u x'ġie mibgħut ixandar. Simple as that. Xħud minnkom tgħid li l-estra passar kemm ħaddum dejda di issa tal-lim tablament. Praise God. Tajjeb li tal-lim tablament int. Imminti għadek still parti mill-minoranza, l-maġġoranza ma jafuħx. Grazzi mulej. Jalla titalmu ablament. Għaliex isimgħuha. Il-Vanġelu li Ġesu ġie xandar fi 5 punti. U mhux kombinazzjoni li fi 5 punti, għaliex in-numru 5 fil-Bibja tafu xi jfisser? Tfisser grazzja. Għalhekk aħna nxandu l-Vanġelu tal-grazzja. Amen. Infatti anka number 5. Jgħidlek parti number 5 tixgħidlek. Li jiena ġejt mibgħut inxandar is-sena tal-grazzja, is-sena tal-favur. Għamilna messaġġ fuq. Dik tfisser is-sena tal-ġublew. Fejn issa m'għandekx iktar dejn, id-dejn tiegħek quddiem Alla kollu meħlus, imħallas sħiħ. Alla m'għadux irrabjat lejk il-Kristjani. Alla m'għadux l-għadu tiegħek. Alla issa tista' seħħlu abba, papà, missier. M'għadux kontra tiegħek, għalhekk meta inti tħossok ħażin jew kundannat, żgur mhuwiex l-Ispirtu Santu. Għax l-Ispirtu Santu mhux irrabjat miegħek, tista' tniktu iva, ma mhux irrabjat miegħek. Tista' tniktu. L-Ispirtu Santu l-Iskrittura tgħidlek f'Efesin kapitlu 4 li aħna jdu noqogħdu attenti li ma niktux l-Ispirtu Tella. U tnikket l-Ispirtu, imma tniktu, ma jfissirx li tirrabjaħ. Hemm differenza, kien hemm ta' min irrabjaħ fit-Testament il-Qadim u anke fit-Testament il-Ġdid. U dawk li rabjaħ, ma tantx damu jirrabjaħ. Taf xi ġallhom hu? X'nixtwew. That precious sweet dove, white dove, Holy Spirit. Irid nagħmel messaġġ u l-mulej meta jindika li nagħmlu. Li ħafna minn nies ma jafux il-parti l-oħra, indaqs l-oħra tal-parti tal-la li hija l-ġudizzju. Se kint Kristjan ġenwin, m'għandekx għalfejn tħabbir rasek in-naħa l-oħra. In-naħa l-oħra. Ġifieri tal-ġudizzju tal-la. Għax għalhekk inti salvat għax Ġesu ħadu in-naħa l-oħra għalik biex inti tista' tkun in-naħa l-oħra tgawdi l-grazzja li kellu fuq Ġesu. Għax huwa m'għandekx il-Ġesu, inti dak li ġej jistennik ta'. Infatti Ġvanni 3 vers 36 tgħidlek il-korla talla tibqa' fuqhom. Għadhom ma jafux ħafna min nies ma jafux anke Malta għawdex. Waqt li jgħidu l-bambini ħobni u l-mulej ħobni kif għadhom ma jafux li meta rranġattaw il-Vanġelu għad hemm il-korla talla fuq rashom.
Il-korla tal-lat għax tfisser is-sara fekk ara. Infern għall-eternità. Dik hija l-korla tal-lat. Ir-riżultat. Għalhekk jekk il-lejla għadek qatt m'għamilt id-deċiżjoni, il-lejla m'hekk xi tagħmel id-deċiżjoni, tersaq lejn Kristu. Is-salva. Ħalli inti titħabbeb malla. Dak huwa li nxandru aħna. Nipprovaw nikkonvinċu bħalma tgħidlek tieni Korintin kapitlu 5 minn vers 27 nikkonvinċu kemm jista' jkun nies biex jitħabbu lura malla l-missier permezz ta' Ġesu. Għax jista' biex inti titħabbeb lura malla. Biex Alla ma jibqax irrabja, Alla m'għadux iktar irrabjat miegħek. Ara mad-dinja iva. X'jiġifieri mad-dinja? Għax jekk il-moment li Ġesu jaħta fil-Knisja, tafx ħajġi warahom. Il-korla tal-Alla tinżel fuq id-dinja. Għaliex ma tistax tinżelha għalissa? Għax aħna qegħdinha. Anyway, dak messaġġ ieħor ikun importanti simgħu. Mela, halleluja. Mela, id-dilka tal-Ispiritu Santu kienet fuq Ġesu. Issa simgħu xi ħaġa. Għax ħafna mill-Kristjani naħseb ħawdu għadi. Naħseb mhux naħseb żgur. Skont l-ewwel Ġwanni kapitlu 2 vers 20 u 27. Għandek l-ewwel Korintin kapitlu 3 vers 16 sa 18. Għandek l-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 19 u vers 20. Għandek l-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 17 u għandek Luqa kapitlu 1. Mela, kull Kristjan li jitwilet minn ġdid ġenwinament, mhux għax imur Knisja, mhux għax jiġi River of Love, mhux għax imur is-seba' visti, jekk ikollok verament il-Ġesu Kristu. Inti tiġġa mwilet minn ġdid mill-Ispirtu tal-Alla. L-Ispirtu tal-Alla tiġi għamar fik. Kulħadd jgħid l-Ispirtu tal-Alla għamar fija. Issa jekk m'intix Kristjan, m'intix imwilet minn ġdid, m'għandekx l-Ispirtu tal-Alla fik da. M'hemmx li inti titwilet minn ġdid, għax hekk ma titwilidx minn ġdid, m'għandekx l-Ispirtu tal-Alla għamar fik. Għandek l-Ispirtu tad-dinja jagħmar fik. Mela, issa, once titwilet minn ġdid, inti l-Ispirtu tal-Alla, Alla nnifsu jiġi jagħmar fik. Dik skont Ġwanni kapitlu 4, Ġesu jgħidilha dak li huwa il-bir li jsir fik bħal il-maħaj. Imma mbagħad Ġwanni kapitlu 7, Ġesu jitkellem fuq xmajjar ta' ilma li joħorġu minn ġewwa fik. Sewwa li hemm differenza bejn bir u xmajjar. Issa aħna ġieli għallimna fuq il-mamudija tal-Ispirtu Santu u hija simili dak li qed ngħid. Imma innotaw li għal 30 sena Ġesu, skont Luqa kapitlu 1, Ġesu kien imwieled minn Alla. Meta l-Ispirtu tal-Alla niżel fuq Marija, Marija taqlet u ġiet imtaqla minn Alla nnifsu u l-Bibja tgħidlek u l-Ispirtu tal-Alla niżel fuqha. U dak li jiġi msejjaħ, dak li hemm kien ġo fiha jissejjaħ bejn Alla, miż-żerrija tal-Alla. Mill-Ispirtu tal-Alla, Alla nnifsu fl-Ispirtu. Amen? Issa, ejduli, la kien imwiet minn Alla, kien l-Ispirtu tal-Alla, kien Alla nnifsu 100% fl-Ispirtu, għax fil-ġisem kien 100% ibn, għamin bniedem. Imma fl-Ispirtu kien 100% Alla. Għal 30 sena ma għamilx miraklu jieħi. Ma fej għal-ħat, ma veta widnej ta' torox ta' ħat, ma veta omja l-ħat, ma keċċa ta' demonju l-ħat. Sakemm wasal fil-jum tal-Ġordan u ġi mammet fl-ilma u ġi mammet bl-Ispirtu Santu fuqu u nstema leħen jgħid misma dan u ibni l-Aziz li fih jinsib til-għaxqa tiegħek u tala mill-Ġordan l-ilma persuna midluka bil-qawwa ta' l-Ispirtu Santu fuqu. L-istess Ġesu imma l-missjoni tbidlet. Mela l-Ispirtu Santu id-dilka tal-Ispirtu Santu hija qal id-dilka tal-Ispirtu ta' Ġesu, mela ħanerġa' ngħidilkom murrid. Id-dilka tal-Ispirtu Santu li kienet fuq Ġesu ġiet mhux għalih għan-nazzjonijiet. Għad-dinja. Ġesu ma sarx iktar Alla għax ġiet id-dilka tal-Ispirtu Santu fuq. Ġesu fl-Ispirtu kien diġà 100% Alla. Fl-Ispirtu għax fil-ġisem kien 100% ibn u bniedem. Imma meta ġiet id-dilka fuq tal-Ispirtu Santu fuq Ġesu, Ġesu beda jopera u din id-dilka ġiet fuqu biex inħobb ngħidlek jiena biex is-sema tiġi aċċessata fuq din l-art. Għalhekk inti tista' tkun salvat imma mhux bil-fors tkollok id-dilka tal-Alla fuq ħajtek biex inti twassal il-qawwa tas-sema fuq l-art. Għaliex id-dilka tal-Ispirtu Santu dak li aħna bl-Ingliż ngħidulu anointing
hija s-sustanza mirakoluża sopranaturali tal-Alla li hemm fis-sema tiġi manifestata fuq din l-art. Issa lejla fuq dak li tinkellmkom. Għax aħna nitkellmu fuq x'inhi l-iskop għaliex Ġesu ġie mibgħut. X'inhu dal-Vanġelu li ġie mibgħut hemm x'għandar. Għax bħalma ġie mibgħut hu, hekk ġejt mibgħut int. Dan huwa available għal kulħadd. Issa ma jfissirx li huwa available, ifisser li kulħadd qed jimxi fih jew jesperjenzah. Laqqas inkluż bosta Kristjani. Kull minnu Kristjan veru huwa salvat. Imma ma jfissirx li qed jopera taħt din id-dilka tal-Ispiritu Santu. Li inti tista' taċċessa u tista' tattira f'ħajtek billi hemm ċertu prinċipji li inti tittatwa fil-ħajja tiegħek. Amen aħwa? Okay. Mela, tħallax id-dilka tħallax l-Ispiritu Santu fik u l-Ispiritu Santu fuqek. Ġesu li kien mwieled mill-Ispiritu, aħna wkoll Kristjani imweldin mill-istess Spiritu. Ġvanni kapitolu 3 tgħidlek min jispirat mill-ilma u mill-Ispiritu. Punt 3, mhux issa din hija hawnhekk fejn tibda tħokk rasek. Mhux il-Kristjani kollha huma midluka bl-istess qawwa tal-Ispiritu Santu fuqhom. Kollha huma indaqs uli tal-Alla. Ma mhux kollha huma midluka bl-istess livell ta' qawwa tal-Alla. Tidnejtkom għaliex? Għaliex, number 1, l-Ispiritu Santu ġie mogħtidilna biex aħna nimxu bħala Kristjani għalija, biex jiena nimxi ta' Kristjan. Għalhekk jiena u inti nikbru fl-Ispiritu. Għalhekk aħna iktar ma aħna ngħidu le għall-ġisem, għall-ġidwil tal-ġisem, iktar tekber fil-frott tal-Ispiritu, Galatin kapitlu 5, 6-22. Però mbagħad id-dilka tal-Ispiritu Santu fuqek hemm ċertu prinċipji li inti bl-Ingliż jgħidlek you have to tap into. You have to activate in your life, tittattiva fil-ħajja tiegħek biex inti topera taħt din l-istess dilka tal-Ispiritu Santu. Li kieku kulħadd għandu l-istess dilka tal-Ispiritu Santu, kieku m'hemmx kemm m'hemmx uffiċini l-istess. Issa, jekk inti taqra l-Iskrittura, ġeneralment l-apostli u l-profeti jimxu ħafna flimkien, però speċjalment jekk inti xi ħadd li huwa pastor u ġim qajjem pastor, xi ħadd qajmu. Issa min qajjem dak il-pastor, jew qajjem dak il-djaknu x'ħadd tkun fuq, mela minnu fuq bil-forsi għandu dilka aktar minnu. The ranking is higher. Spiritual ranking is higher. Tifhem? Imma hemm affarijiet oħrajn x'tgħidilna l-Iskrittura lejla ħa nitkellmu fuqhom. Isimgħu sew. Kulħadd l-Ispiritu Santu kellimni jgħidha. Mela, il-Kristjani kollha li taf int, kollha indaqs fidili. Mhux kulħadd fidili stess. Mela waħda mill-affarijiet li ħadha mill-differenza kemm ħadd tikber inti fid-dilka tal-Ispiritu Santu fuqek hija kemm ħadd tkun fidil. Alla jħobb il-kulħadd l-istess, imma Alla ma jifdax il-kulħadd l-istess. Batta di? Alla jħobb lil kulħadd l-istess. Ħanejda għalissa ħanitkellem għall-Kristjani biss. Mela jekk intix Kattoliku, Protestant, Ortodoss, Evangeliku, Pentekostali, whatever, u vera għandek il-Ġesu, ġifieri vera tħobb il-Ġesu u bażi fuq dak li inti taf tixtieq timxi ma' Ġesu, inti salvat u inti fit-triqtek għall-ġenna. Kompli jimxi fuq Ġesu, ħares fuq il-Ġesu u kuna fil-kelma tal-la sewwa. Imma, mhux kulħadd għandu l-istess livell. Hemm sejħiet differenti. Imma ħafna mill-Kristjani jistgħu jikbru fil-livell tad-dilka tal-Ispiritu tal-Alla fuqhom, waħda mir-raġunijiet hija jekk ikunu fidili. Faithful. Ftakruha il-parabola ta' kapitlu 25 tad-talenti? Tiftakruha dik? Lil min kien fidil ftit, Ġesu x'għamel? Ta' miktarux. Eżatt, mela skont kemm min fidil, hekk tarbaħ hekk daqshekk tirċievi. Jekk ma tkunx fidil m'intix tippretendi ħadd tirċievi daqshekk li kien fidil iktar minnek. Issa inti ma tistax tkejjel bejnek u bejnu, inti titkejjel lilek nifsek ma' Kristu. Kemm jiena fidil f'dak li Alla sejjaħli biex nagħmel. Faithfulness. Mhux kulħadd fil-Bibja, fil-Kristjaneżmu, fil-Knisja, mhux kulħadd japplika il-prinċipji tad-dilka tal-Ispiritu Santu
bl-istess mod. Ħafna Kristjani għajnamlu mod kollha jħobbu l-Ġesu u jixtuqu jimxu mal-mulej. Però apparti li Kristu ma jafdomx kollha l-istess, int dak kollha intom hawn preżenti. Lilek jista' jafdak Alla? Taħseb li int fidabbli? Kif qed tiħħendilja dak li Alla diġà provdilek? Fuq reward sejħa, reward qadi, ministeru, għajnuna, kemm tkun fidil f'dak li Alla sejjaħlek. Għax fuq hekk Alla ħajdetermina lilek ikompli ikabrek taħt l-istess dirka tal-Ispiritu Santu. Issa, kemm tafu Kristjani intom fil-ħajja tagħkom li għalkemm tħobbuhom ma tistax tafdawhom. Olidi. Tħobbhom kollha, imma kollha tafdawhom. Infatti, l-Iskrittura tgħidlek ħobb il-kulħadd, imma tafda l-ħadd ħlief Kristu. Issa, 100% ma jistax kun ma tafda l-ħadd 100% għax inkella tispiċċa ma tisma' minn ħadd u ma tsegwi l-ħadd u titafda sa ċertu punt, imma ma tista' tafda lill-ebda bniedem fuq l-istess livell li inti tafda lil Ġesu Kristu. Sewwa jekk inti tirkeb taxi f'dajt id-driver. Jekk inti qbad tal-linja f'dajt il-xofier. Jekk inti jien naf mort restorant f'dajt l-xef. Mela tafda sa ċertu punt, ux vera. Imma jiena u inti meta niġu fuq affarijiet li huma importantissimi, kruċjali, eterni, ara ma tmux tafda li xi ħadd ħlief il-Alla. Qed tifhmuha? Thank you Jesus. Għalhekk ħafna Kristjani jiġġarfu għax ta' dummies li huma xi wħud minnu jiġġarfu għax fuq il-pedestal li biss joqgħod Ġesu Kristu poġġew pastor, poġġew ministru, poġġew kallim. Le tħobb il-kulħadd imma tafda f'dak il-pożizzjoni li Ġesu biss. U meta jisgarra jew tisgarra, inti ma tuħol xejn bi kbira għax inti qed tħares lejn bniedem ieħor bħalek. U bħalma żgarrajt intu żbaljajt inti se żbalja hu. Jew hi. Amen? Għalhekk ma toħodx bi kbira. Jekk inti kont timxi wara persuna, da bħal meta ċertu kattolċi. Nifhimhom u jiddispjaċini għalihom. Pereżempju, waqfu jimxi wara Alla, pereżempju għax raw ċertu qassis għamel skandlu smajna biżżejjed staw kistejjer tafu, naf li mhux kulħadd u l-baċċa kbira minnhom mhux hekk. Imma mela inti mara qassis kont qed timxi. Issa jiddispjaċini dak li għamillek, imma inti mhux wara qassis kont qed timxi. Ejna mal-mod pastor. Forsi pastor jinnaf daħaq bik, jew xi ministru talla daħaq bik. U inti tgħid ma rridx naf issa bil-kisa. Sanna fi. Jekk inti ġarraft inti ma kont qed timxi wara Kristu. Kont qed timxi wara bniedem. U jisħoqlok li ġarraft għax hekk wiedek Alla min jafda l-bniedem jiġi ddeżappuntat. Amen. Halleluja. Mela Alla jħobb il-kulħadd vera, imma ma jafdax il-kulħadd. U jafdak fuq livell ta' kemm int fidil. Amen? Morru l-Apokalissi kapitlu 2 vers 4. Thank you Jesus. Apokalissi kapitlu 2 vers 4. Mela, ħanejdilkom xi prinċipi kif inti u jiena ħasasikom mistoqsija ġenwina. Tox ħares il-dak taħdejk jew li ieħor jew l-oħra, lejk, kemm inti onestament tgħid li pastorina nixtieq li Alla jużani bid-dilka tal-Ispiritu Santu bil-qawwa tal-Alla fuq ħajti. Oli dik. Vera? Mela lessi ruħek għaliex there is a price to pay. Xu ċata 15 euros registration. Prezz, ħallas! Le, mux għal-salvazzjoni ma tħallas. Dik kollox free. Dak li Alla diġa wedek huwa wedek ġivir għabbażi biss ta' mertu ta' Ġesu Kristu dak kollu free. Tiġivir bil-fidi. Bħas salvazzjoni fejqan, ħelsin. Alla ħasit taħdem għal-ħelsin u għal-fejqan. Imma hemm livelli ta' kemm Alla ħajafdak jiddependi fuq kulħadd jiddependi minni. Ejda, jiddependi minni. Amen. Halleluja.
فيرس 4 جيسو يتكلم والواحدة من الكنيس اللي براتيكامنت يستطيع دليلي ولي كلهم. إما ين عند دان كونتري كيسا دي باي دوي كانت كنيسة بصحتها كانت في الكلمة ساو كانت تارب الأبوستلي من الأبوستلي جنويني على الأبوستلي فولوتس كانت تارب الساو كانت تعمل يدفيك عنك كلا بريتايبين كانت من يا فورسي تين الفقراء بريز جاد وهيك كنا نعمله برضو أتنت كريستياني انتم يين واحد منهم لريت نكبر الريت نكبر اسمعين هذا ما وصلش هلو الريت نكبر اكتر في الدلكة تاع الاسبرتو تاع فوق يا كنت تريد دي ارى شي يريد ملاي منك ما كنت رتيك عندي اللي انت خليت ديك المحبة اللي كنت ريت في البدو first love. اسمعوني يا اخوة انا ما تحسبوش لدين تجي اوتوماتيكا الشهود كريستياني في البدو تاع المشي تاعهم يسا تجي كتار ريجولار كتار نورمالي اما متى تبدا تكبر في المولاي والحياة تبدا تصير روتينا this will come something you need to pay attention to. عشان الحياة هي روتينا وياك يصير روتينا هتتلف لأول محبة تكون تعمل له برتايبة اما ما عندكش كتار ديك المحبة فيرا عن جسو إذا هو اطلب كل يوم ياك مش كل يوم ريجولاري مولاي أعطيني محبة جنوينة لك علمني نحبك بقلبي كله. مالا نمبر 1 مر في الأول جواني كابيلو 2 نمبر 1 importanti li inti ikollok intimità ma' Kristu. intimità ma' Kristu. Attaħin mal-mulej il-Kristu l-Ġesu iddaħlu f'kull ma tagħmel. Tnikkiċ l-Ispirtu tal-Alla. Tagħmilx affarijiet li jniktu lil-Alla. Tagħmilx affarijiet li jweġġgħu il-qalb tal-missier. Konxjament għalmenu tagħmilhomx, xi kultant aħna stupidi. Għax aħna għadna umani, għandna f'ġisem li jiġġarraf. Kultant nagħmlu paprati. Imma almenu tagħmel xejn apposta li jnikket l-Ispirtu tal-Alla. Vers 4, l-ewwel Ġwan 2, vers 15. Tħobbux id-dinja wanqas dak li hemm fiha. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja li mħabba tal-missier ma tammarx fih. Kull ma fiha d-dinja ġifieri l-ġibda tal-ġisem u l-ġibda tal-għajnejn u l-gburija tal-ħajja dan mhuwiex ġej mill-missier imma mid-dinja. U d-dinja bil-ġibda tagħha tgħaddi. Iżda min jagħmel ir-reda tal-Alla jibqa' dejjem. Nistħajjel il-xuħut jgħid li pastor hawnhekk kif qed jgħidlek ma tħobbx id-dinja meta l-Bibja tgħidlek li Alla tant ħabb id-dinja. Senna ftit. Number 1 Ġwanni kapitlu 3 vers 16. Ġesu Alla ħabb id-dinja bil-mħabba agape. Hawnhekk qed tgħidlek li ma jrid il-ħadd li qisu qed kollu mħabba il-kelma hija eros. Il-kelma hija eros, jiġifieri meta inti għandek ossessjoni mal-affarijiet tad-dinja. Ħanilkom ħaġa ħwa. Ħanilek jekk inti għandek ossessjoni, jekk inti għandek xi mħabba d-dinja. Xut minnkom għandkom hobbies. Forsi tfadlu il-coins, tfadlu l-istam, il-bolol. Forsi jekk għandkom il-flus, forsi tħobbu l-karozzi. Xut minnkom bħali, forsi tħobbu l-Playmobil. Sawa. Sawa, nħu pieċin, noqgħod narma il-kastelli u n-knights u l-pirates. Sawa, nħu pieċin, vera, jħobbu. Għanda ħosni jisiet fel zaħir, għalbi d-dewda t-ferfer. Samma, ma tal-mulej sajaħli dejjem ibnija jilli, għatma jilli għaw raġel kbir.
Ommi dejjem tgħid li ara t-tifel ara żgħir. Mhux vera żgħir. Fil-familja ma parti minn hekk. Imma jekk inti dak li tħobb qed bedek mill-mulej. Ma l-iktar tħobb dik il-ħaġa inti milli tħobb il-mulej. Jista' jkun xogħol, tista' tkun karriera, xi wħud minnkom kant, sfin, għalhekk nitnikket meta nara bosta Kristjani jieħdu l-itfal tagħhom il-kant lem, is-sfin law, u mbagħad m'għandhomx ħin għall-fellowship. X'qed tgħidlu lil Alla? Min għandu l-imħabba d-dinja m'għandux imħabba tal-Missih. Allora ma noħodhomx jisfnu, u mel ma toħodhomx jisfnu. Number one toħodhomx jisfnu xi ruxma ta' żiżati li jispiċċaw jagħmlu lek it-tifel jew tifla tiegħek laqqas jafu x'inhu kux tifel jew tifla aktar. U tattenx mużika jisnu jew kantaw? U tallimhomx li iktar importanti li tmur il-festival tal-kant milli iqimu l-Alla u jixxirku fil-ġemgħa tal-mulej. X'qed tellimhom illu liede? Mela Alla mhux ovvja li jekk inti tħobb xi ħaġa, mhux probabbli Alla poġġilek hemm dik. Hawn xi wħud li jħobbu jieklu kull sija. Dik jgħidula gula u idolu. Filippin 3 versa 29 tgħidlek dak huwa dnub. Hawn xi wħud minnkom ma tgħixux mingħajr ma tpejpu. Tifhem, mela kull ħaġa li inti tħossok ma tistax tgħix mingħajrha l-imħabba għal dik il-ħaġa hija ikbar mill-imħabba li suppost int għandek il-Kristu. Alla jħajdek, ara ħanejlek, Alla ftakar, x'kienet l-idea tal-Alla? Għandkom id-dinja kollha gawduha. Ma kellux problema Alla jtihom id-dinja kollha? Kollha tajjilhom. X'marru? Jagħmlu dak li ħaġa waħda. Tagħmlux. Ma kellha jagħmel hekk. X'inkellek how are they going to prove their love for him? You don't know if you really love until your love is tested. I love you, Pastor. Wait a minute. You will soon find out if you really love me. Mux I love you, boss. How many people said I love you, Jesus? Ullum jamlu kontra. U konxi li għat jamlu l-kontra. Alla ma jriċ li konna affinità mħabba li daw l-affarijiet. Imħabba perversa. Perversa għaliex hija kontra il-verżjoni kif Alla jrida. Għalhekk perverse against the right version. Perversion. Din hija mħabba li tmur kontra l-imħabba ġenwina tal-Alla. Alla għal dawk li intom taħdmu għal-flus. Tajja, proset. U għek għandek tamma, ġabibba tejlek minn ma jaħdimx għasandu jikol. Imma u d-dint. ħafna Kristjani jiffejljaw dan il-test. Ejli kem taf Kristjani, jek mux xogħod minnkom ukoll. Li bil-kem tiġu l-fellowship, taqraw il-Bibja u tqattaw ħima l-mulej, għax ma għandkomx ċans għax dejjem xogħol, dejjem taħdmu. Dejjem xogħol. Taf xi jfisser li inti dejjem xogħol? Mhux għax idaħlek il-boss, mhux vera. Għax il-flus, għax inti xogħol ma jfissirx ħadd ma jmur jaħdem volontarjat, kulħadd jaħdem għal-butu. Mela inti tgħidu l-Alla il-flus jiddeterminaw kemm jiena qattaħim miegħek, kemm immur il-fellowship u nixxierek bħalma tikmandani jient. U lejna mhux il-flus ma jagħmlux bijja da, żgur ma jagħmlux bik. Mela għalfejn taħdem bħal kelb u dejjem tgħid li m'għandekx ħin għall-fellowship. Kemm qed jagħmlu bik saru l-Alla tiegħek, provejx minn ajru. Il-Alla tgħidlu le murejt il-boss, mbagħad tkun taf min huwa Alla tiegħek vera. Għalhekk Alla, jiena nħobb ngħidlek kara. God is a wise investor. Alla aqli, ovvja. F'min
u kemm jinvesti. Jekk jiena għandi €1,000,000 pereżempju, u rrid ninvestihom. Ħammur ninvestihom f'bank li sejjer l-isfel u ħallu dal-waqt jagħlaq, jew f'bank, jew f'x'investiment li naf li ħanrott lura interessi. Inti fejn jalla bank ħatrodlu l-interessi jew ħajitlef dak kollu ħinvesti fik. Da mhux prinċipju qed nivvinta jiena, da mmorru qraw Mattew 28. Alla jinvesti iktar f'minnu fidil iktar. Amen. Alla m'għandux problema li b'kalma bl-Ingliż jgħidlek prosper. He wants to prosper you. Ismawni, ħanejda li xi ħadd li għandu bżonn jismagħha bħalissa u naf li ħadd ismagħha u ħanejda għalik kif. Inti b'fommok qabel inti tgħid xejn ma b'qalbek tgħid kemm qed tgħid affarijiet bħalissa, ħanfakrek li Alla qed jisma' kollox. Halleluja. Alla m'għandux interess għal flusek, Alla jrid lilek. U x'hekk tgħid l-Iskrittura? Taf li tgħid Pawlu jgħid aħna qabel ma tajna l-offerti tagħna u d-dex tagħna x'tgħid? Tgħid aħna l-ewwel ma tajna lilna nfusna. Amen? Alla mhux kontra li inti tistana u jkollok il-ġid. Wara kollox u krea kollox, mhux għad-demonju u għall-anġel tiegħu ikkrea l-kreazzjoni għallu liedu. Kontu tafu għadi? It-tieni Ġwanni kapitlu 1 minn vers 1-2 tgħidlek maħbubin tiegħi. Jiena nitlob li intkom tistanu f'kollox u tkunu b'saħħitkom bħalma ruħkom tistana. Prosper bl-Ingliż. Salmi kapitlu 25 vers 12-13. Minu dak il-bniedem li għandu l-biża' Alla? Lilu Alla jgħallem il-modi li għandu jażel u jammar fil-ġid u d-discendenti tiegħu jirtu l-art. Proverbi 35 vers 27. Jifirħu jitennew dawk li jozzu l-ġustizzja tiegħek u jgħidu dejjem kbir il-mulej li joss il-prosperità tal-qaddejja tiegħu. Grazzi Ġesu. Kontu tafu li l-kelma tal-Alla tgħidlek li Alla jwijat il-ġid, kulħadd jgħid ġid. Prosperità. Il-daw kollha isma' wara kif xejn il-kelma. Il-daw kollha li jonorawh. U għandhom il-biża' tiegħu. Għandhom il-biża' Alla. Li kollok il-biża' Alla ġifieri li inti poġġejtu fl-ola stima. Fl-ewwel Slaten kapitlu 3 morru qraw dak il-passaġġ. Kien hemm raġel jissu Salamun. Tiftakru Salamun? U meta għamlu re, għallu itlobni li trid. Itlobni li trid. U dan għallu mulej li rrid hija li inti tagħtini l-erf. Għatini erf biex inkun kapaċi immexxi dan il-poplu kbir tiegħek. Erf. U l-mulej qallu la darba tlabtni din il-ħaġa u ma tlabtnix omor twil jew għana ġifieri ġid materjal jew il-ħajja tal-edewwa tiegħek. Iva tal-li tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi hawn jien se nagħmel kif qed int. Ħantik l-erf. Imma ħantik mela l-erf u laqal. Ek li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk mu jkun hawn. Mqar dawk li ma tlabtnix se nagħtihomlok. Sew ġid. Sew glorja. Ek li ma jkun hawn qatt sultan ieħor bħalek. U jekk timxi fi triqati billi toqgħod għal-liġijiet u l-kmandamenti tiegħi kif mexa David missierek, mhux biss da kollu intik,
manka ħajja twila. Trid ħajja twila? Kemm minnkom tridu ħajja twila? Taf li hija mweda u li l-poplu tiegħu ħajja twila? Imma dawk li jimxu fil-biża' tiegħu. Forsi hemm xi prinċipji oħra li inti tapplika f'ħajtek bħalma tonora lill-Alla, bħalma timxi fl-imħabba, taħfer malajr, ma tkunx rasek ibsa u ribellus. Daw prinċipji li lilek ħajtuk iktar ċans milli tiġi mess mill-għadu. Proverbi 22 vers 4 tgħidlek: min jiċċekken u jibża mill-mulej jieħu bil-ħlasu għana ġid ġifieri materjal, ġieħu ħajja. Proverbi 8 tgħidlek vers 17: jien inħobb lil min iħobbni, jien min ifittixni jsibni. Tiegħi huma l-għana u l-ġieħ, il-ġid bla tarfu u s-saħħa. Dawn huma għal min? Għal min jora l-Alla, għandu l-biża' tal-Alla, jimxi fil-biża' tal-mulej. Il-Bibli tgħidlek imberkin dawk li jimxi fil-biża' tal-mulej fis-Salmi 119. Kif? Għax malli jisimgħu l-kelma tal-Alla jonżuha. Mhux ma naqbilx miegħek hi. Iblaħ. Mhux miegħi titaqbel, mhux jien ħantik il-ħajja ta' dejjem, mhux jien ħantik il-ġid. U kollu lest lik, jekk inkun kapaċi tumilja ruħek. Kull forma ta' rikkezzi, inkluż finanzi, fama jew suċċess, li inti jista' jkollok, imma fl-istess ħin dan iġib il-Kristu fil-ħajja tiegħek fix-xejn, kollu ma jiswa xejn, kollu bla sens. Kollu bla sens. Alla ma jistax jafda ħafna nies bid-dilka tal-Ispirtu Qadis tiegħu fuqhom għaliex bosta mhumiex ġenwinament ikkonsagrati għal Alla u jħarsu lil minnhom infushom u mill-interessi tagħhom. Ħanirgħu magħhom. Miskin il-bniedem sa ċertu punt imbierek il-bniedem ukoll, imma miskin il-bniedem li Alla jafdaħ b'ħafna affarijiet għax irid jagħti rendu kont ikbar. Meta ara, jekk inti kunu ġenwina u onesti, anke dawk kollha li din fuq YouTube, televiżjoni u Facebook, jekk inti ġenwinament trid li Alla jużak u Alla jrid jużak, anzi għallek saqsini li trid. Itlobni li trid. Daqs kemm użajt il-libni jekk irid nużak iktar, anzi bħalma qal Ġesu. Mhux hekk biss li għamilt jien, imma iktar. Imma kemm int lest li jekk ħad titolbu għal iktar, int ħad tkun iktar fidi. Jekk inti ħad titolbu għal iktar, ħad tkun iktar leali, iktar committed. Mela jekk inti m'intix kont lest biex tkun iktar leali u iktar committed, titolbux iktar. Għax jekk jagħtik iktar, jfisser li int ħad tkun iktar kontabbli, iktar committed. U l-ġudizzju fuqek ħan ikbar. Bħal mettilkom reċenti, jekk jien irrid niġi fdat biktar qawwa u biktar awtorità, Alla ħanejdilkom x'qed jisma'. Jiena lest li nkun iktar fidil u iktar committed u iktar leali. Hekk Alla qed jisma'. More of God, more required of me. Qed tifhmu aħwa? Qed taqbdu xi ħaġa? Proverbi 23 vers 26, isimgħu xi rejt il-mulej. Proverbi 23-26. Ibni, għatina qalbek u għajnejk jitaxqu bit-triqati. Għatini qalbek
أعطينا قلبك. اشتدلك الدلكة الإسبريتو سانتو. شي جي البنيدم يزديد ويكبر في الدلكة الإسبريتو سانتو فوق هيته. واحدة منهم عندنا كيف نارينيها لنور 2 مليار روحك. أنا سمينا بونت واحد وده كله بارت من البونت واحد عشان أنا سميت لكم انتمتا ما ده كله بارت من الانتمتا. ما نساش نيتينا ينا انت ممال مولاي من بطن الدزنار لله. بروفيربي 23 ابني اعطيني قلبك. اسمعوني هو محكمة لكوكو قال 6 سكوند لك السستس على عينيك تخرس لا يمكن ويد الطلبة في قلبك بينك وبين الله مايدة من قلبك. اقول مولاي عندك برية هنا فيا. Is there pride in me? Don't confuse pride with confidence. We have God confidence, but we must be humble. برية فيا. إسا تتجسش كيلا كيفا. قال احنا قاعدين في بروسيس تماتوريدا. قبل منكم شوت منكم تقول ايفا شوت منكم فرصة مولاي يقول لك ايفا عتم. مش كل واحد الاستاس ليفل، مش كل واحد الاستاس فازي، اما جبرية فيا مولاي. علش الجبرية تقتل it chokes the anointing. الجبرية قتلت بوستانيس من اللي يجوا في البوتنسيال صحيح اللي كريستو عنده اليوم. خنتكلم شهر الليلة ما حتفهموني سوى دوك قبل طلوم والدوك اللي هادم يجوا. انت تحسب لمتى تاخدها كونت الباستر دي كتوري شتي بتاعو ملتا. انت متى تعير بندم طلع فوق الفيسبوك تحسب لي التوري شتي بتاعو ملتا. من تشندونا لدونا كل تستيت تكمن كلاستي تكون أملي. ما هي زباليا زفيا ضيعني رتاني ما قبلش ميو. متى الله سيخلو ومتى سيخلي لك الله الكونسلتا مياك ياك كندوش يدلكو. الله سأسيك الأوبينيون تياك. كمان نشنتا المفوق الملتا. قالش اكتر ما ينام باشي لنفسي فيدخل الأوبينيون تياي شي دلينا الله يقول لك دقسك نسمع الأوبينيون تياك. تصير انتي ايش قال جزو للجواني مولاي قال له دخل بهاي انا هموت. قال له انت دخلش انت ما شغلك اما داك لا انت داك حتى داك خليك في ديه داك نراهين. Many people think that our opinion is important to God. Let me break your super bubble. Your opinion means absolute zero to God. But don't think it, I'm talking to you. I'm talking about myself too. Mine too. It means zero to God. ما يفسرش ما يخبوكش. إما متى تقول له عشينك نفهمها عشينك كريت تبدأ تنتن في قدامه. بيبي تقول لك احنا we either spread this sweet aroma or we stink.
Pride has killed many from coming to their full potential and anointing. Għajdli f'lima Alla ħajmur jidlek raġel jew mara li xabat id-dur knejjes minn waħda l-oħra. Għax mhux kapaċi jobdi jew tobdi u tissottometti u tgħid yes sir. X'qed tipprova tfittex? The perfect church or the perfect pastor? If you find the perfect church and you walk in it, it will no longer be perfect. Jekk inti ssib il-Knisja perfetta u int tmur hemm ma tibqax perfetta dik il-Knisja. Don't you realize that this is all a test and the one being tested is you? Intix tirrealizza li dan huwa test u int qiegħed fuq il-mejda tat-test. Meta ngħid int jien inkluż. ċertu nies jaħassa jirċievu daqsxejn awtorità u l-moment li jirċievu daqsxejn awtorità jibda jaħsbu li issa huma high and mighty u jispiċċaw m'intix mhux kapaċi jitalmu u jisimgħu jitalmu. Jridu jgħallmu lil missierietom li qajmuhom li rabbuhom. Anke fin-natural nagħmlu aħna. Ħanejlkom ħaġa. ħafna affarijiet fin-natural u spiritual huma parallel. It-tfal tiegħi illum il-ġurnata ingrazzja Alla għalihom niċċassa kemm jafu. Bis-serjet, niċċassa kemm huma informati, anke biblikament. Pereżempju qed jaqraw il-ktieb tiegħi bħalissa huwa parti mill-kors. Tex kemm sabu li żbalji. Mux l-ewwel darba, Ġożaja jew Mikaja sikkoraġuni. It's a matter of how. Not because daddy is infallible, but their attitude is being checked. Għax jista' jkun li għandhom raġun, imma anke jekk għandhom raġun, jridu jibqgħu wolied u sottomessi taħt il-missier. Tfal bħalma minnkom għandkom xi tfal. Tfal tagħkom mhux dejjem huma għandhom it-tort, xi kultant ġenituri, intkom għandkom it-tort. U titgħallem tkun umli anke int. Tgħid oops sorry, I'm sorry, żbaljaj. Jew hawnhekk għandek raġun. Jew nkella iva vera aħjar di ta' kif taranti. Mhux bil-forsa x'int il-missier dejje, isserħilu li Alla l-missier dejjem għandu raġun. Sewa? Imma ma tirrealizzawx ħassa li din il-ħajja hija kollha test. U l-ewwel test huwa qalbek kontinwament. Daw l-affarijiet ma jiġbdux, ma jattirawx il-qawwa tad-dilka tal-Ispirtu tal-Alla fuq ħajtek. Avolja int għandek l-Ispirtu tal-Alla jammar fik. Għod attent, meta inti f'dar b'awtorità. Mela, number 1, intimità. Kemm qed nikber fl-intimità? Kemm qed nikber fil-konsagrazzjoni? Daw l-affarijiet li titkellem fuqhom jien illum qed jgħallimna kif aħna nkunu ikkonsagrati għal Ġesu. Mhux naħseb jien, mhux jidilli jiena xi trid int mulej. Tgħix ħajja kkonsagrata għal mulej. It-tentazzjoni tiġi. Fil-ġisem għandek ċertu aptitit li xorta jibqgħu hemmhekk għax huwa ġisem. Imma lek inti tgħid le mhux ħanħalli l-ġisem jiddettali. Iktar ma nimxi fl-ispirtu, fl-umiltà fl-obbedjenza aktar dan il-ġisem ħajmut is-saħħa tiegħu. Xi kultant tewerżaq waħda, imma s-saħħa tiegħu ma tibqax hemm. Punt 2. L-unur. Kemm rajt Kristjani jimmissjaw ħasra, speċjalment fl-erja tal-unur. Għas jafu li b'emilhom, bl-attitudni tagħhom jiddiżeneraw il-Alla. Jiddiżeneraw il-poplu tal-Alla. Jargumentaw, jiġġieldu, jittajru fuq Facebook quddiem id-dinja. Xaru każa. U inti taħseb li Alla ħajafdak bil-qawwa tal-Ispirtu tal-Alla fuq, hux vera? Dream on, baby.
Mhux qed ngħidlek ma tirrispondix, imma qgħod attent. Hemm ċertu nies li trid tirrispondihom, ma tirrispondihom biblikament u bil-paċenzja u l-imħabba. U jekk ma jdomx jisimgħu, aħsar saqajk, Ġesu għamilha u għalek biex tagħmel intko. Simple as that. Ma nekx għalfejn jsir karnali u pastas u tibgħat messaġġ inkluż anke lili taffendini. Inti taħseb li inti ħajżidlek xi barka fuq ħallek Alla meta tagħmel dan il-proxmu aħseb wara bniedem midluk tal. Miskinin! Biex inti mbaqgħod ngħidha darklin biex għal dawk li intom għamiltuha biex imbagħad tibda tgħid imma għaliex ma nistax, għaliex mhux qed nara, għaliex mhux qed nirċievi. Tkun taf, because your heart is not right. Qalbek mhux sewwa. U anke għal xhur li qatt ma kienu river of love. N-nies li fuq il-Facebook. Meta ntella xi post, xi kultant issib xi wieħed jew tnejn għax mill-maġġoranza ma jagħmlu xejn. Jibgħatu xi paroli fil-vojt. Dawn minn għalihom li qed joffenduni. Number 1, grazzi tal-attenzjoni. Number 2, miskin int, u qed nispera li qabel ma tmut tindem. Because you're gonna be smoking for eternity. Tista' ma taqbilx miegħi, m'għandek tista' jekk ma tridx taqbilx miegħi. Imma ma tistax quddiem Alla tajjar tiżżufjetta tmaqdar affajt qaddisa Alla. Ma tistax jekk tittara wiċċ Alla. Jien naħfillek, Alla jaħfillek u jekk inti ma tindimx tmur dritt l-infern maħfur. X'inhi di ma fhimtix? Kif inhi il-biċċa? Għax minn punta di vista Alla kulħadd maħfur. Il-maħfra diġà lesta għal kulħadd imma jatwa u jirċevija il-bniedem li jindem. Alla ma waqax minn fuq it-tron tiegħu għax inti dnibt. Imma inti taqa' minn fuq it-tron tiegħek għax int m'għandimx. Alleluja. Ejlu Spiritu Santu kellimni. Ħan għamlukom test malaj, ħanamlu test malaj. Mela, kemm jiena ngħix bl-unur, kemm jiena ngħix ħajja honorabli, an honorable life, isimgħuha. Kemm tonora l-kelma tal-Alla? Kristjani Maltin u għawċin eżis. Please, aqraw il-Bibja kull jum. Ħafna Kristjani il-Bibja ma jafuwix. Jekk inti ma taqrax il-Bibja, ma tqattax ħin taqra l-kelma tal-Alla, inti qed tgħidlu l-Alla l-kelma tiegħek ma norajiex. Mbagħad xi wħud minnkom hekk jogħġbok tagħmlu l ekara. Mulej kellimni, għandek ktib sħiħ ikelmek. Mur aqra. Ħudu kollu daqs li għu jgħid għalik, speċjalment it-testament ġdid. Għandek x'tomot? Kif Alla jista' jonora t-talba tiegħek mulej kellimni meta l-kelma li inti tista' taqra u tiftaħha x'ħin trid tgħidlu għax m'għandix ċans. Very honorable of you. Number 2. Kemm tonora l-awtorità tal-Alla? Kemm tonora l-missirietek u ommietek spirituali u dawk li marru qablek? Elija kellu lill-Elisew. Il-Bibja tgħidlek il-kadoppja ma waqgħx fuq dawk kollha li kienu l-iskola tal-profeti, ma dak li onoraħ u baqa' miegħu u fedil miegħu u bella jgħalli leh. Mosè kellu l-Mirjam u l-Mosè. Kellu l-Mirjam u l-Aron. Aron kellu ħafna mexxejja oħra, imma daw it-tnejn onoraw, ħavolja kien hemm żmien fejn ħadu wkoll kontrih u fil-ħnina kbira tiegħu Alla għax talab għalihom Mosè ħenna lihom. Ġesu, d-disċipli tiegħu. Pawlu, Timotju, Onisiferu, Titu. Min huma daw in-nies? Nies li nismgħu bihom għax ħajjithom ħallsu prezz. Punt 3 u dinja kruċjali, aħwa. Jekk kiena u inti, jekk kemm xi ħaġa jilina żgur Alla wedni fil-prinċipju tal-Bibja sħiħa li nikber fid-dilka tal-Ispiritu Santu wara ġejja. Tissejjaħ li ħafna Kristjani jibżgħu minn dil-kelma sagrifiċċju. Il-weekend li għandna kellna invażjoni tal-glorja tal-Alla. Tidnejlek x'naħseb jiena u x'nemmen jiena ma xiex kienet konnessa. Ma bosta li għamlu sagrifiċċju ta' 7 ijiem fast sawma. U mill-11 sa tlieta fil-ħodu talb. Taf x'għamel Alla? Kif raw in-nies isumu. U raw in-nies minn fuq jorqdu u mħadda qed jitolbu għajjenin u għajjenhom iridu jilbaxxu jingħalqu, jitolbu Alla mill-ekara.
more. By the way, hemm it-talb online. Kelmu dik il-loħt. Għat-talb online. Għat-talb madħul il-ġurnata round 24 hours o'clock. Sagrifiċċju. Jekk inti tirrispetta u tonora d-dilka tal-Ispiritu Santu, bl-attitudni tiegħek, bl-umiltà, bl-ubidjenza, inti ħadd attira iktar qawwa tad-dilka tal-Ispiritu Talla fuq ħajtek. Halleluja. Punt 3 u nispiċċaw b'da. Praise and worship team ejja. Luqa 4, morru hemmhekk, Luqa 4. Luqa 4, isimgħu xi ngħid. Ġesu minn bl-Ispiritu Santu raġa lura mill-Ġordan u l-Ispiritu ħadu fid-deżert. Vers 2. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-xitan. Matul dawk il-jiem, mela, x'għamel Ġesu? Ġesu kulħadd jgħid sam, fasted. Taf kemm hawn Kristjani qatt ma jsumu? Taf li fil-ktib tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 13, isimgħuha, Atti 13. Fil-Knisja ta' Antiochju, vers 1, kien hemm xi profeti u għalliema. Barnaba, Xmun, jgħidulu Nigel, Luċju, Ċireni, Manahem li kien trabba ma' Erodi, Tetrarka u Sawlu. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu lil mulej u jsumu. X'ġara? L-Ispiritu Talla niżel fuq Sawlu u fuq Barnaba u bagħthom għal missjoni apostolika. Mbagħad naraw il-mirakli u qawwa Talla l ġiet fuqhom. Imma aħwa. Mela number 1, jekk inti vera tikber fid-dirka tal-Ispiritu Santu bħalma Ġesu ġie midluk u konsagrat u hekk aħna ġejna mibagħta bħalu, titgħamel x'għamel Ġesu. Ġesu sam. Ġesu talab. Fil-Bibja tgħidlek bosta drabi, fl-Atti tal-Apostli, fejn jisumu u jitolbu. Aħwa, it-talb irid tkun ċentrali fil-Knisja ta' River of Love. Darba l-mulej xi klas ilu kien qalli kelma. Qalli, if you make my house a house of prayer, I will make this house a house of power. Now, it's been that, but I'm not satisfied yet. U dak mhux xi għax poeżija u taqbel biss, mur ara l-Iskrittura. Hekk isir, fejn kien hemm is-sawm u kien hemm it-talb u kien hemm il-qawwa tal-Ispiritu Santu jopera. Amen? Halleluja. Però ħanilkom prinċipju ieħor li huwa parti mit-tielet prinċipju. Li wara s-salm u t-tawb xem hija dak li jgħidulu impartazzjoni. Ħanilkom aħwa jiena kemm il-darba mort konferenzi ta' nies kbar Talla u jitolbu fuqi u nħoss xi ħaġa. Kemm minnkom ġiel ħassejtu l-qawwa Talla? Meta ħassejt dik il-qawwa Talla taf x'ħassejt inti d-dilka tal-Ispiritu Santu ta' ħassejt. Id-dilka tal-Ispiritu Santu ġifieri tangibbli. Imma isimgħuni, ġieli mort għand ħnies Talla li talbu fuqi u l-qawwa li toħroġ minn ġo fihom mhux qed niffejkja, sa naf li min jiffejkja, imma ħanejlek ħaġa. Il-qawwa Talla li tkun ħirġu minn ġo fihom is-sabbatni malar. Issa ma tantx naqa' malar, onestament. Issa mhux jekk ma sabtekx ma jfissirx m'hemmx qawwa, imma tanġibli fuq dan il-ġisem tal-laħam. Però ħanejlek xi ħaġa li nnotajt matul is-snin u anke prinċipju fil-Bibja. Dak li inti tirċievi mingħajr prezz ma tgawdihx. Ħanerġa' ngħidha. If what you received costed you nothing, it won't last. It will pass through you and it will leave you. Xi tfisser? Jiġifieri hemm prinċipju fil-Bibja bħalma naraw bosta nies
li ġew midluka mill-qawwa Alla għalkemm Alla li jidlek bħalma tgħidlek fis-Salm 133 imma l-ewwel ma jidlek ir-ras. Mela Alla meta jiddeposita qawwa tad-dilka tal-Ispiritu Santu fuq xi ħadd dejjem ħajuża persuna biex jgħaddiha fuqek. Sekk inti ġast mort konferenza bħalma ġieli mort jiena u mor konferenza sbieħ tinkoraġġi ruhom ejja għal li ġej issa tal-Faith Explosion. Imma jekk inti rċivejt xi ħaġa li lilek ma switlek xejn, it doesn't remain. It doesn't stay. It will escape you. Meta nħarsu l-Elija u l-Eliżew, x'naraw? Eliżew ħallas prezz. Ikun fidil, lejali, committed u kontinwament jaqdi lill-missieru spirituali Elija. Jekk naraw il-Timotju, jekk naraw l-Apostli x'għamlu daw? Jekk mur taqra l-Iskrittura, dew il-Ġesu. Kemm nixtieq kont wieħed minnhom naqdi Ġesu. Jekk inti taqdi fil-Knisja, jekk inti taqdi daħdin il-Ministeru taħda l-artal, inti taqdi l-Ġesu. Inti vera tkun qed taqdi lili wkoll u qed taqdi l-ġemma tal-Knisja wkoll, imma inti tkun qed dak Alla jarah. Inti taqdi l-Ġesu. Imma Alla dejjem iqajjem nies li dejjem iqajjimhom taħt nies oħra għax Alla ma jemminx fis-Superman u Wonder Woman. Sewwa? Iqajjem nies taħt nies diġà li Alla qajjem qabilhom u iktar ma jarahom sottomessi għal viżjoni għal dak lan skop divin li lesti li jaqdu Alla jista' jaf dak iktar. Għaliex bosta nies ħanejdilkom aħwa. Deep down inside, this is a scary truth. Let me tell you something. Many people want the anointing for show. They want to feel powerful. And it's beautiful when the power of God is flowing through you. It's scary and it's addicting. And that same power can destroy you. Right, nies. Mirakli jisiru qudimi. Tal-bizza. Fl-istessin, tal-ġen kemm sabiħa. Meta tara l-qawwa tal-Alla topera taħt idejk. Taf kemm hi f'ħakkata inti tibda taħseb li int. F'ħakkata inti tibda taħseb it's about you. You start feeling important. Nobody can teach me now. Dal-klim ma tgħidux ta. Ma tgħidux. Ma l-attitudni tiegħek ftit tibda tinbidel. Ħanurikom skrittura li għal ħafna snin ma fimtix. Sal-ġimgħa l-oħra. 30 sena Kristjan kellhom jgħaddu minn fuq biex nifhem din l-iskrittura. Mattew 25 marra. Mela, hemm mod waħda mill-prinċipji hija li Alla jidlek il-bniedem tiegħu. In-nies tiegħu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Hekk naraw skont l-ewwel Slatin 3 meta dilek il-Salamun. Imma mbagħad Mattew isimgħuha. Bl-Ingliż tgħidlek ħanejdilkom wara. There are custodians of the anointing. Hemm nies fid-dinja li Alla qajjimhom biex iġorru dil-kid. Custodian kif tgħidha bil-Malti? Kustodju. Ma tantx nużawha bil-Malti, kif tista' tfissirha? Kustodju. Wieħed li huwa fdat, jew waħda fdata, tali qawwa tal-Ispiritu Santu. Is-sisma huwa Mattew 25 vers 8. Hawnhekk għandna dawk l-10 verġni. Fejn 5 kienu għaqlin u 5 boloħ. Vers 8.
Iżda mela ħammur versa bal-ewwel. Imbagħad f'nofs lejl instamma min jgħajjad ara l-arus, oħroġ il-qawħ. Dawk ix-xebbiet qamu l-kollu ħejjew l-imsibaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lil-laqlin, għatuna ftit żejt minn tagħkom. Iż-żejt huwa id-dilka tal-Ispiritu Santu. Għax l-imsibaħ tagħna jindfew. Vers 9, din hija that boggled my mind for 30 years. Qabżu laqlina qalulhom, għandhom nejn ma jibqax biżejjed laqlina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. Di 30 sena għad ma fimta. Mela tista' tixtri l-anointing. Isimgħuni ma. Jekk intom tisimgħu xi preacher, number one, għad tattakkaw, ħanke jekk jisimgħu tagħmel xi ħmerija u xi paprata, tattakkawx. Itolbu għalih ħalli jdilhom jew Alla. Imma number one. Jekk xi darba smajtu preachers, ġina mhux ħafna ma smajthom, meta kont l-Amerika smajtxu xi tnejn tlieta, il-maġġoranza ma jagħmlux ħmerijiet, fejn jgħidulek ibatilna xi tip ta' flus għall-anointing. Run. Ibatinna dal-ammont ta' flus u ikollok dil-anointing fajek. Aħrab. Imma pastor hawnhekk qed jgħidlek mor ixtru mela daw jistgħu l-anointing. Xi jfisser di? Dil-kelma tfisser hija exchange. Go and exchange. Exchange. To sell tfisser exchange. Exchange the oil with honor, with humility, with serving. Exchange. Money, hawnhekk mhux letteralment jiġi waħed mur tixxi dilka tal-Ispiritu Santu. Jiġifieri mur imla żejt. You have to do some exchange in order to get more oil. What is the exchange? Intimità, konsagrazzjoni, sawm, talb, unur, sottomissjoni. Tidher qudiem Alla bħal ma jagħmlu bosta. U l-mulej jiskansa lili u dawk kollha li ntobgħu preżenti qed jisimgħu. U forsi għandhom qar waħda widna li qed jisimgħu. Inti x'inti tagħmilha? Inti kont imsejjaħ biex tibda 10 knejjes. Imma minflok dort 10 knejjes. Where is your oil? Where is your exchange? Inti kont imsejjaħ biex tassisti lil pastor so and so. Minflok għamilt Facebook group u għattibatu il-messagġi u tattakka n-nistalla. Minna li jina kontet nejn il-Kristjani. You'll be judged. Moħkama. Spiritu Santu kellimna. The anointing is directly attached to what you've been called to do. Id-dilka tal-Spiritu Santu fuqek hija attaċċjata b'mod dirett ma' dak li jgħid imsejjaħ biex tagħmel. Kollha kemm aħna ġejna msejħin biex inxandru l-Vanġelu u nagħti twissija ta' mħabba lil pastors evanġeliċi, Pentekostali, Assessin, Patrijiet, Sorijiet, Protestanti, Ortodossi. Galatin 1 vers 6-9. Min jipritka Vanġelu differenti ikun misħut. Għaw pastors Malta li ma jemnux li xaħat jista' jiġi oppressat bid-demonju jew possedu, jew jaħelsu nies mis-xaten. Għax jgħidu dak mhux vera għandhom bżonn deliverance.
id-deliverance għadda. Mhux veru, l-lum il-ġurnata m'għadhomx m'għandniex għall-Ministeru m'għadux jeżisti għadu. Il-fejqan mhux veru dak m'għadux għallun, Alla m'għadux ifejqa, dak kien żmien għall-Apostli biss. Id-doni tal-Ispirtu Santu u l-qawwa tal-Alla u dak kollha ħmerijiet dawk tarhom daw, dak kollu dak mhux veru, dak kollu gimmicks. U attent pupu tiegħi. Għax ħadd tagħmel pipi twila li tidher quddiem Alla żejdek. U biex nżidu, mbagħad attakka nies tal-Alla li huma midluka minn Alla u għamel ma ta' videos kontra tagħhom. ħadd iddersew quddiem Alla. Di żgur ħawedek, mhux kif Alla jridek. Issa tifhem għaliex ma tistax keċċixxaden int u fil-Knisja li inti tgħidilha Knisja tiegħek. Qatt ma jaraw nies jinħelsu u qatt ma jaraw nies ifiqu. Bil-kemm jaraw nies isalvaw, bil-kemm jaraw nies jitgħamdu. Għax mhuwiex qed jiġi mixandar il-Vanġelu b'daw il-5 punti, il-Vanġelu komplut li jirrevela li Ġesu reġa' ġie lura biex iġibilna kif fis-sema hekk ukoll fuq din l-art. Dak li Ġesu ġie xandar u dak li Ġesu ġie manifesta u dak li Ġesu bagħat lili u lilek inxandru u biex nimmanifesta fuq din l-art. Għax bosta Maltin u Għawċin għadhom qatt maraw il-Vanġelu ħaj. Mela hemm dilka tal-Ispirtu Santu li tiġi bis fuqek iktar kemm tkun kapaċi taqdi biex inti tiġi xi darba miżjud permezz ta' tqejtel id-dilka. U dawk li ġew miżjuda, appuntati, diakni, rajja, pastors, elders, xjuħ, jew missjonarji, u żvijaw, ħanejlek ħaġa. Jista' jkun żvijajt, dniebt, tlaqt mill-Knisja, jew dil-Knisja jew kwalinkwa Knisja, jew ġejt imkeċċi iktar għar. Ħanejlek quddiem Alla. Int ħatider u ħadd rendi kont għal dik id-dilka li inti dħalt bruħek ġo ġismek biex tiġi midluk taħt. Ġifieri għal dawk li xi darba ġew kienu diakni u waqgħu Alla ta' diaknu ħajġġudikak ta'. Għal dawk li intom xi darba kontu ordained pastors u inti waqgħajt u tlaqt, Alla ta' pastor ħajġġudikak. Not just wieħed li attend il-Knisja. Because the gifts and the callings are irrevocable. Once li għandek sejħa u ġejt moti don u f'dat qatt ma ħajħodulek lura li ħajamillek ħajżomok kontabli da dak li inti tħalt għalih. Però jekk tobdi u mhux tiżbalja tista' ġifieri mhux għadejn u jekk niżbalja llum. Jekk tiżbalja mhux ħajġħidek Alla. Irranġa, indem. Irranġa. Żbaljajt? Join the club. Indem? U ranġa. Għal dawk li jgħidu li pastor imma jina fi xaħat ma fiex, jew jina fi xaħat ma ħelis. Ismawni, xogħli bħala pastor, bħala predikatur huwa biss nxandar. Mhux noqgħod ngħidilkom l-iskużi kollha u r-raġunijiet kollha għaliex bniedem jew bniedem jew raġel jew mara ma rċevux. Dak mhix xogħli. Jiena xogħli huwa nxandar il-kelma tal-Mulej kif inhi. U mbagħad kulħadd japplika f'ħajtu. Jiena ma ħnati rendi kont għall-ebda wieħed minnkom. Għalija nagħti rendi kont. Għalkemm qed nagħti rendi kont għalikom fil-sens ta' kif mexxejtkom fit-triq tal-Mulej biex timxu dejjem tibqgħu fidili lej Kristu. Ejn baxxar rasmi. Nemmen il-Mulej tkellem il-lejla. Kemm jixtieq Alla, vera din ħanejda di. Mulej jekk ħanisbalja waqafni. Però ħanejda buċċi minn qudiem u b'konfidenza. Jiena nemmen kemm jixtieq Alla isib iktar nies fidili biex iktar isewwa bil-qawwa tad-dilka tal-Ispirtu tiegħu fuqu. Imma ma jistax.
يحبك بلا قيس إما يريد يدلكك بالقيس. كم مش هيك يشتاق الملاك هيكو ليك كم كنيسة بحر ريفر اوف لاف كل واحد من داوك اللي ما بارتي من دان الموفمنت تاع الاسبريتو سانتو يكون ماتسا كيف تاي بالانجليز يسكت فايت بالمالتي شاروتان في الزيت وعصارتان يقول لك ما احنا هنا كيكو we're dripping with that anointing. ومش هنقول لك لينا وصارت لنقص però blajnuna talla maritna mal-lebda skurda għal xiex mandiċ nasar. Blajnuna talla kull jum irrit nikber. Kull jum! Waqt li nifacċa oppożizzjoni wkoll. Imma l-mulej meta jiena nkun dajjef u b'saħħtu fija. X'la sejjaħli huwa fidil biex jara li inti temm is-sejħa tiegħek sal-aħħar. Xi kultant meta ma tistax, at least kun onest jgħidlu mulej nixtieq imma ma niflaħx. Tieni s-saħħa mulej. Give me strength, Lord. I can't carry this, but give me strength to do it. He understands. Lejla, fejn kelmek il-mulej? Fejn laqtek f'qalbek? Fejn kelmek u fejn dikalek? Fej highlight jalek Ġesu. Meta bniedem jiġi ordnat taħt xi ħadd, taħt apostlu, taħt isqof. Jiġi ordnat għaliex dak li says bniedem li ħajordnak, anoint you, id-dilka ma tkunx tal-bniedem, id-dilka talla. Imma Alla dejjem fda il-bniedem biex ikun the distributor. ħajedlek lil dak li huwa fidila, committed, lejali. Mhux dak li jiġri warek kull ġimgħa. U tinfakkrek li tiġi l-fellowship u titlob għalhekk l-iskrittura tgħidlek meta dilku dawk is-seba' djakni u minnhom ħarġu ministeri u qed minnhom Evangelist Filip li għal-bidu kien fidil jaqdi fi knisja. Jirranġa l-mwajja il-bibja dejla kien, dak xollu kien. Ma meta l-apostli għalu, sibu foskom seba' ġit li huma jafuhom il-knisja, tafu li daw ma nis fidili, mimlija bil-fidi u bil-Ispiritu Santu. U sabu daw s-seba. Daw s-seba kienu fidili f'dak li Alla kien sejħilhom. Mbagħad Alla f'dom biktar. Are you understanding, guys? I want to be trusted with more. Do you want to be trusted with more? Then ask God from your heart. Be genuine. Make me trustworthy. Mulej għamilni fidil. Ejni neix ħajja fidila. Ħankun fidil lejk, mulej. Grazzi Ġesu. Lejla jekk inti jetaw l-ewwel darba dal-messaġġ għal-minadu fil-bidu għandek biċċa steak. Titteġa tmur id-dar u tqattaw biċċa. Dawk li inkom ilkom fil-miċċa tal-mulej xorta titqattaw biċċa, ma forsi tistgħu tomodu iktar. Mejja nkunu blajna Alla bħal knisja li Kristu kellu f'moħħu fil-bidu. Mimlija bid-dilka tal-Ispiritu Santu. Għaliex id-dilka tal-Ispiritu Santu, l-anointing, pratikament għaf x'tagħmel iġġib il-governanza tas-sema fuq din l-art. It brings the government of heaven to manifest upon this earth. That's what I long to see. Church alone is boring. Let's be dripping with the oil. Every one of you, kull wieħed minnkom. Kawx ħadd il-lejla pastor il-lejla. Number 1, għal dawk li intkom għadkom intom salvati mwilda minn ġdid. Jekk inti dal-persuna tgħidli pastor jiena llum nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu għall-ewwel darba, kun onest.
jekk inti minn tixċert li inti ta' Kristu għalli dejk u tixċert ta' ħajtek il-Ġesu. Għalli dejk, għaw xaħat, minn iktaraw xaħat tiħor. It-tieni, number 1, nisimawni. Daw kolla li intom tafu li intom salvati u għandkom il-Ġesu mwildi miġdi. Taj li passer jien il-lejla irrit nikkonsagra ħajti, irrit nimxi f'dawn il-prinċipi biex jirrit ikun bħal kalamita għaddilka tal-Ispiritu Santu fuq ħajti. U inti les il-lejla ta' ċertu passi, ċertu deċiżjon f'ħajtek biex tikkonsagra tkun id-dedikata u dedikata għal-mulej. Jak dal-mulej inti, għalli dik, għaw xaħat? Fimtuni xaddilkom? Għaw xaħat jgħidi l-lejla passer il-lejla jien salvat għand il-Ġesu, mwilet miġdid, imma nixtieq nesperjenza livell ieħor. Irrid inkun f'dat, irrid inkun fid-dil f'dak li Alla sejjaħli. Irrid nikkonsagra ħajti lil Kristu. Dal-persuna inti għolli dik. Tistgħu tpoġġu kollha fejn intom tibqgħu bil-qeda fejn intom. Alla tisimek it-talba fejn inti. Qed it-talba warajja. Baxxi rasek. Alla semek. Alla rak. Alla qed jarek kux vera inti dan tridu. Jekk kollejt idejk, Alla tgħid qed jarek kux vera tridu da f'qalbek kollha. He is looking for vessels who can be faithful. Mhux perfect, faithful. Perfect nobody. Perfetti ħadd, ma fidili jista' jkun. Għalhekk qegħdi talba warajja minn qalbek. L-ewwel qegħdi talba warajja missi qdejs. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi tal-kelma tiegħek malej. Għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi malej. Kisser kull idolu f'qalbi. Jekk hemm xi mħabba perversa f'qalbi lejn oġġett jew xi ħaġa ta' din id-dinja li minflok spiċċat taqdilili jiena spiċċat naqdilila. Ġesu la dal-idolu minn ġo qalbi. Ixini. Jiena nemmen li inti l-liben tal-ħaj. Permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek insalvajtni. Abba missier, aħfilli d-nubieti. Aħsilni bid-dem għaddix tiegħek Ġesu. U imlini l-lum bl-Ispiritu Santu. Mulej, illum nagħmel deċiżjoni. Irrid ninsab fidil qudiemek mulej. Irrid ninsab fidil qudiemek mulej. Fejn int ħawwiltni, fejn int sejjaħtli, u f'dak li int poġġejt li qudiemi biex jiena naqdi lilek fih. Ejni mulej. Biex inkun fidil. Nikkonsagra u niddedika li nifsi, qalbi, moħħi, ħsibijieti, ġismi, kompletament lilek malej. Jekk hemm xi ħaġa naturali, materjali, li għad baqala xi tip ta' hold abda fuq ħajti, kissira minn fuq jissa stess. Biex jien nkun persuna ikkonsagrata totali għalik Ġesu. L-affarijiet ta' din id-dinja huma temporanji mulej. Ejni biex nibni f'affarijiet li huma eterni, huma jgħaddu qatt, huma jittieħduli qatt. Grazzi tal-affarijiet li tajtni f'din id-dinja biex ingawdihom. Imma l-ebda waħda minnhom ma nħallija jkollha sej fuq ħajti. L-ebda waħda minnhom ma rrida tifridni minnek mulej. Għatini dik li maħabba tal-ewwel. Ġesu. ħaġġeġ fija Spiritu Santu. Nar qaddis. ħaġġeġ fija Spiritu qaddis. Imħabba tal-maħbubin
ليسيد جسو نجحد للدبونيو نجحد كل دلو مولاي من قلبي نغفر للكل موجاني من قلبي نغفر له ونطلبك اليوم مش انت تزورهم تباركهم وتخلنا اليوم سبيرتو سانتو ايا فوقي بالقوة جسو مش بخال ما جيمي باوت جسو ecco colien nige me baut in shandar il Vangelo tal grazia biex jekk kienu kol nige me baut in shandar bil-konsagrazzjoni tal-Ispiritu Santu fuq ħajti. Illum mulej ngħid u niddikjara li f'isem Ġesu Kristu illum niddikjara li f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Illum jien bħalma qal Ġesu l-istess kliem ngħid tiegħu. L-Ispirtu tal-mulej huwa fuqi. Għax hu konsagrani u bad ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Id-dawl mill-ġdid lill-omja. Ir-rott il-ħelsien lill-maħqurin. U nxandar sena tal-grazzja tal-mulej. Dan jinġej mibawt inxandar. Billum il-qoddim bl-istess dilka li kienet fuq Ġesu. Millum il-qoddim ħanikber fil-fedeltà tiegħi lejk mulej. U dak li l-lum smajt fakkaru l-Ispiritu Santu biex ngħixu u nwettqu għaltu l-ħajti. La tħallini qatt ninsih mulej. La tħallini ninsih qatt. Lilek missir kull glorja u tifjir f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Jekk inti għaddi talba l-lum, immarka din il-ġurnata fuq il-kalendarju. Ibdara d-differenza. ħataħdem fik il-grazja tal-la biex tara d-differenza. Amen. Kolla tinqumu l-ifqa. Daw kolla ta' YouTube u Facebook u televizjoni il-paċi ma'kom. Għada fil-ħodu fl-10 ġon kunu għawnek ejjew irċivu. Jekk int rajda l-messaġġ, intom kollha tarveru v'law. Ix-xerjaħ dal-messaġġ. Ix-xerjaħ, hemm bżonn jinstema'. Ix-xerjaħ. Jekk joġbok, jekk birkek, għamel like. Għamel subscribe għal channel tagħna fuq YouTube, River of Love Christian Fellowship Malta. Pija. Il-mulej kompli jżomkom sħaħ fil-fidi u narawkom il-programm, il-messaġġ, il-service remix. Paċi ma'kom. God bless you. Alleluja. Amen, amen, amen.